Hekk kif ftit tal-jiem oħra jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom l-iskejjel u l-istudenti jerġgħu jsibu rwieħhom fil-klassijiet, għad hemm opinjonijiet differenti dwar jekk dan hux se joħloq problemi għal ġenituri li jaħdmu. Fost dawk li kienu voċiferi ferm fuq din il-kwestjoni kien hemm il-UH Voice of the Workers li ftit tal-jiem ilu tat direttiva biex ħaddiema li n-natura tax-xogħol tagħhom tippermetti jingħataw dmirijiet alternattivi biex ikunu jistgħu jaħdmu mid-dar. Għandek numru kbir ta' ħaddiema ġenituri li ovvjament m'għandhomx fejn iħallu t-tfal tagħhom. Rridu ngħidu wkoll il-komplikazzjonijiet li ġib magħha ta' anke tfal li jistgħu jkunu kwarantinati tajjeb u l-ġenituri ma jistgħu jibgħatuhom imkien lil dawn it-tfal. Ġifieri f'dan ambitu tajjeb żgur li l-miżura li kienet għal ħamis u l-ġimgħa biss ħolqot ħafna problemi fil-postijiet ta' xogħol l-oħra. Filwaqt li l-kap eżekuttiv tal-UH Josef Vella tkellem dwar ir-realtà ta' ħaddiema li huma ġenituri ta' tfal żgħar, minnaħa tagħha Marta Sportelli, kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ, fakret dwar id-differenza bejn lezzjonijiet fil-klassi u lezzjonijiet online. Ma tistax tagħmel paragun bejn l-iskola fizika u l-iskola online. Illum huwa fatt magħruf illi nothing replaces physical school. U allura rridu nimxu biex naraw illi ir-riski kemm jista' jkun innaqsuhom mingħajr la nħallu impatt kbir fuq min iħaddem, la impatt kbir ovvjament ukoll fuq l-impjegat u finalment ukoll fuq l-istudenti tagħna. Josef Vella esprima tħassib li l-ġenituri għadhom qed jintesew mill-awtoritajiet u allura għadhom f'inċertezza. U qed nibża li fejn jidħlu l-ġenituri l-aħħar konsern tagħna. U naħseb li hawnhekk importanti li nibagħtu messaġġ li l-ħaddiema ġenituri diġà qegħdin jagħmlu s-sagrifiċċji tagħhom u joħorġu kuljum jagħmlu d-dover tagħhom tax-xogħol għall-ekonomija tal-pajjiż tagħna, però jibqgħu ġenituri ta' tfal u ma tistax taqbad it-tfal u tħallihom id-dar weħdhom u tippretendi li tmur ix-xogħol. Josef Vella qal li din is-sitwazzjoni li żviluppat minħabba nuqqas ta' konsultazzjoni kif suppost. Kif jidher, la kienu konsultati l-employers u laqas konna konsultati bħala general unions, ġifieri ħafna mill-unions l-oħra ma kienux ikkonsultati. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ ukoll appellat għal diskussjonijiet bejn l-stakeholders sabiex jinstabu l-aħjar soluzzjonijiet. L-appell tagħna huwa għal iktar dialogu, għal iktar diskussjonijiet bejn l-stakeholders kollha, nippreferu hekk milli jkun hemm direttivi unilaterali li joħorġu minn naħa jew minn oħra. Fil-kummenti li tagħna Josef Vella tenna l-bżonn li l-miżuri ikunu konsistenti għal kulħadd u ma jinħolqux aktar anomaliji.